Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazie l-aħwa tal-li ġejtu. Grazie lilek. Mela, tgħidulna daqsxejn dwarkom. Mela, jiena xallo tal-Malta Paranormal illi mit-2010 aħna qegħdin iktar fil-grupp imma llum ma stajniex niġu kollha. L-ispazju limitata wkoll. U Jason huwa parti mill-Malta Paranormal imma tal-parti ta' Għawdex. Inkompli. Tgħidu. Jien inni meta kelli 23 sena dan l-affarijiet jiġifieri u dejjem titgħallem qatt biżżejjed. Dejjem tibqa' titgħallem u veru nħobbu dan ix-xogħol. Spiċi ta' hobby. Ġieli mortu ġew xi post u kif naqbad ngħidlek tħossu li mhux tajjeb. Kemm il-darba iċemplunna nies privati ġifieri mhux dejjem immorru fil-postijiet abbandonati, ġieli ċemplunna biex nagħmlu investigation ġewwa djar privati. Għax kellhom għaddejjin minn xi ħaġa jew affarijiet, ġieli kif nidħol il-bieb ngħidilhom hawnhekk mhux tajdi. U ġieli ngħidilhom ikellmu l-orċista jew xi ħaġa hekk imma ngħidilhom mill-ewwel li Ġifieri kif tidħol tħoss li mhux tajjeb. Jibbuttak, il ħadd jibbuttak. Jien għandi storja għal tfajla tiegħi. Fuq Għawdex. Wit il-ħmar. Kien hemm farmhouse hemmhekk kienet nkera u esperjenzaw raġel xieħ u ħsejjes mal-bieb u hekk. U tipo, li naqra kurzita del-bicċa xogħol ta' raġel xieħ u minna kien għallem għandi xi 5 rakkonti ta' raġel xieħ. Mhux hemmhekk biss Għawdex. Tarġejt li nista' jgħidlek. Ma nafx bija dik, ma nafx bija ma smajt bija, jiġifieri. Fejn wit il-ħmar qiegħda. Aha. Fan jiġi hemmhekk. Ħasna fejn jiġi sew ikun l-arb minn għalija. X'im kellha l-arb? Le ma smajtx bija. Ma smajt bija. Postijiet magħrufak x'hemm? Mela, li tista' tgħid isma' konkreti. Li qatt ma ngħid li hu konkret. Qatt ma tgħid. Għax jiena min l-awtorità biex ngħid dak il-post huwa haunted. Toġobni, tajjeb. Ma nittimbrax ngħid li huwa attiv jew kemm il-darba morna konna attivi ħafna imma haunted. 100% qatt ma tkun. Kif jista' jgħidlek Jason. Selmun morna 70 mid-darba. Immorru darbtej wara ġurġin ikunu tajbin, ikanna respons bil-gadgets u hekk. Bil-gadgets, l-equipment. U affarijiet oħra, u bat immorru darbtejn oħra ta' wara. U ma jkemm respons ta' xejn. Morru nagħmlu nofsija u nitilqux. Pala gadgets x'tul daw. Għandna K2 meter, għandna l-Ghost Box. Għandu thermal imaging, dik il-portal, nużaw ħafna affarijiet. SLS kienet kamera. L-aħħar millux, provajna li ġal nieħbej b'sigaret. Kif? Bdejna nagħmlu l-VIP session u nsaqsu l-mistoqsijiet u wieħed minna għallu tpejjeb u dal-istrakejtu meter bida jimmarka għallu jekk qed tgħidli li tpejjeb għallu ixi dak u żomm idek fuq għalli jibqa' jixel. U baqa' jixel. Għallu
jek titpejjeb, għallu ħantik. Għallu ma tpejpu, għallu ma tixtaħlieħ. U letteralment il-sigaret fajniħ fuq ġabla, taf kif huma s-sigaret illum, jek ma tiħux nifl, jintafa. Tafallu s-sigaret u taraħ miexi. Taraħ miexi. Il-sigaret. Astja. Bellaħna. Ma kien hemm xi rieħ xi vent. La, xejn. Morna fis-sajf kien qed ngħidlek. Ziffa ta' xejn. Ġbittu għadi? Ġbidnija bil-mobile qiegħed għand it-tifla ta' ċali. Astja. Interessanti di dak U ġili nkunu narmaw, jiġifieri il-Ghost Box u l-portal nixeluhom mhux il-kejtu meter, milli nixel il-Ghost Box nkunu għadna narma jiġifieri l-kameras u kollox. Mill-ewwel tisma' qisu ċertu kliem. Mill-ewwel tismagħhom idin jitkellmu huma stess. U ħsejjes u dawk. Bħala ħsejjes. Ħsejjes pereżempju nħabtu jgħidu jirrisponduna dawk l-affarijiet hekk. Jirrispondik dak il-ħin jiġifieri bi ħsejjes. U ġilli ma nismawhomx dak il-ħin, u ġilli fiċen nisimgħu ir-recording wara, ngħidu wara, hawnhekk irrispondewna. Interessanti. Għax inti l-investigation mhix ta' dak il-ħin biss. Wara mbagħad, x'en tanalizza s-sound li kemm iddumu tanalizzaw. Kemm satejn video, satejn taraħ, terġa' u inti waqt li qed tistaqsi tara, mhux ħatara l-filmat kollu. Ġili ma narawx il-filmat kollu u naqbdu ċertu affarijiet. U mbagħad jiġu xarej wara, nerġa' ngħid ħan ittawallu naqra biżnija. Tgħid qara dik il-kelma jew ma smajtix pereżempju. Per għandi video, issa nibatulek ukoll għax dak, tal-Maritime Museum. Dak wara indunajna li għadda xi ħaġa minn bejn id-dajes. Għadda xi ħaġa minn bejn id-dajes. CCTV. Imma x'tip ta' xi ħaġa? Ma nistax ngħid xi ħaġa, imma qatt ma dawl jew hekk. Raġel jew mara. Dawl, bler. Hekk, isa fog. Isa fog. Imma forma ta' bniedem. Bħalma ta' tara l-Predator tal-film. Eżatt. Dik għandi storja għax inti qatt ma tista' il-bombi. Raġel jew mara. Mhix hekk. Għandi storja l-bombi tnejn minn nies kienu qegħdin hemmhekk u raw figura taqsam hekk blerd. Kif qed tgħid inti bejn ġira l-oħra. Mhux taqbad tagħmel bihom dawn l-affarijiet dik ta' problematika. U bajnejna rari kien hemm min jarahom għax titkun sensittiv. Tkun sensittiv. U l-iktar li taruha meta jkellek is-sixth sense jgħidulu. Ma nafx wasalt fil-konklużjoni kif konna din nitkellmu wara l-kwinti li biex jimmanifestaw ruħhom li tkun xi ħaġa vera importanti. Tkun ġara xi ħaġa sew. Pereżempju bħal dak ma nafx tas-soldati li qedlek fil-gwerra. Jew xi accident jew xi qtil u jkun irid juri kif sar il-proċess u kif inqatel il-bniedem. Dawk il-konklużjoni wasalt għalli ħir. Sa mbagħad il-Book of the Dead jgħidlek the dead don't speak. Mbagħad hemm hawn min jgħidilhom il-ħirsa u hemm spiriti. Dawk totalment differenti. Jien għalija totalment differenti. Għana nindunaw li pereżempju qed nagħmlu communication ma' bniedem li kien ħaj għal spiritu li huwa totalment differenti. Dik li għandu Jason li tiġi skeletru, dik kemm feasible il-ħaġa li hemm xi ħaġa. Jien personali Jason jaf ta' ġifieri
jien xettiku fuqhom daw l-affarijiet. Biss meta nibda nara li qabdet hemm frokna qed jitfaħħa lej rokna li m'hemm xejn, letteralment xejn. U jibda jifforma xi ħaġa, nibda nemmen mbagħad. Ġieli battu iktar minn wieħed darba selmun jiena qiegħed flok hekk ħdejk u ħdejja nħoloq wieħed u poġġa bil-qiegħda mal-art ħdejja ġifieri jidher li qisu xi ħadd bil-qiegħda. U hemm ħadd. Astja. Imma kif qed ngħidlek jiena xettiku fuqha xorta. Ġifieri jista' jkun taqbad lilek ukoll. Għax jista' jkun il-software fih bug ġo fih li jikkrea l-affarijiet. Imma ma nistax ngħid 100% tifhem? Bħal daw il-gadgets li labs fuq il-mobile. Jitilaw ħafna, per esempio, hemm minnhom Ghost Radar, dak ma nemminx bih. Dak iktar wieħed ibbenjat minn mit-timijiet kollha ġifieri. Għax dak fih il-bug ġo fih biex jimmanifesta xi ħaġa. U hemm ħafna minn daw labs li jitellalek il-kliem, hemm minnhom tajbin, hemm minnhom le. Diffiċli, ostja di biex ma nistax ostja. Kultant nibda ngħid imma tgħid vera ma' min jien biex ngħid li mhumiex. Eżatt, dik bħal metlek l-ewwel, min jien biex nittimbra post ħontit jew le. Jaf immur jien ikun attiv, jaf titla' int. Jien l-aħħar esperjenza li kelli koċċ il-moment tat-toilet laqgħed vera Mirku. Għax flaxxa xi ħadd fuq ħsil taqalla. Għax morna ghost hunt. X'rid ngħidlek iżjed. Inti sifirt barra wkoll, no? Jiena tlajt l-Italja tlajt darbtejn. Tlajt l-Bulgarija, tlajt l-Ingilterra, tlajt Holland, u samna l-Belġium. Belġium dik kienet tal-bliħ. Għax morna ġo Fortizza 7 km ta' taħseb. In-Lossja. Bażi, kienet bażi tal-World War II. In-Lossja 7 km. U hemmhekk elibt il-parti bil-fobija li kelli. Għax fid-dlam ċappa ma rridx kont. Astja. U hemmhekk borna ġa parti minna minn għalija li kien hemm għatfadal miegħi in-nies miegħi u telqu għat-tapposta ġifieri. Ħallewni waħdu. Ħallewni waħdu marru kważi kilometru l-bot minni. U għalibt il-fobija ta' dlam. Kif tħalt fija di l-ħagġa? Di kelli esperienza. Kelli esperienza. Jien kelli esperienza kont naħdem ġifieri dak iż-żmien wara l-ħin. Mastru daxxa ġifieri konna mmorru nwaħlu l-aperturi. U misniġat u smajtu. Issa, jien marriċ dak iż-żmien kont ngħid muscle twitch. Ħassejt il-muscle u smajtu jfaqqa. Illum il-ġurnata nifhimha mod ieħor. Għax imbagħad fissajt fuq dawn l-affarijiet u fejn kont nibża ġejt il-kontra. Imma jiena impoġġi lili ftit ċettiku. Jiena mhux għax nisma' ħoss ngħid li kien hekk, irid nara minn fejn hu ġej u hekk. Kurzità. Ma' żmien, kurzità, eżatt. U inti ġejs kif bdej? Jem dajt, l-ewwel kien naraw dawn il-films, kienu jogħġbu dawn il-films. U mbagħad wara żmien daqqa nara xi dell għaddej abjad, daqqa nara xi dell l-iswed għaddej u rrid inkun naf dan l-affarijiet. L-iswed minn taħt il-għajn ġifieri. Le, qisu affarijiet hekk għaddejjin hekk fit-triq. Pereżempju jkun is-suq, tgħid dak x'qasam pereżempju, dak x'kien. Jew dik il-persuna kif qed insuqu rajt lokali ġifieri. Tura qisu dell xi ħadd qisu tilha bir-rota. Tura qisu xi ħadd tielek hekk il fuq hekk. Jason kellu iktar minni esperienzi. Jiena kelli esperienza oħra l-Ingilterra. Konna Coleford Fort ġewwa fejn it-Thames fejn jispiċċa t-Thames. Ġa Londra, ġa Essex. Għadna ma tlajtx is-satjela l-ewwel darba. U konna ġeġdi l-Fortizza għandha xi 600 sena jew 400 sena xi ħaġa hekk.
konna tlajna mal-IPAS għax aħna qegħdin fil-European Paranormal Society Activity Society u darba fis-sena nintaqgħu gruppi u tlajt l-Ingilterra. Mela ġurnata qabel morna f'dik id-dar li ħadmu Friday Exorcist fija. Assja. Ġa Londra edha. Li ħadmu l-film fija, jew? Li ġrat l-istorja veru ta' Emily. Ta' Emily Ta' The Rose. Exorcist, Aha. Għammek saret dik biex Ġermanja. Le, dik bdiet il-Ġermanja u spiċċat l-Ingilterra. Astja? Ek minna li Le, mill-Ġermanja. dik Green Street. Imma ġa ħasset xaħġa Enfield. ġifieri. Exorcist, tu. Il-Exorcist, il-film Exorcist. L-istoria ta' mux ta' għax ta' Emily Rose, dik bat dawra l-istoria. Il-film il-propja, L-ewel wiet. Interessanti. U ġifri esperienza jtemmek. Morna ma ħallinix nitlu, ġifri morna ħdej id-dar. U dak, umbat, l-għada morna l-investigation ġadil Fortizza. U konna għaddin ġa kamra, jikot ma bib 6 pulzieri tista' taħseb ta' antik u waraħ Garigor. U dal-istrina bib kien jinfetaħ għal ġol kamra hekk u jien kont qiegħed qudiemu qiegħed nifilmja u jittini daqqa l-bib hekk. Islu ġi xi ħadd minn warajh u taħda bil-kik il-bib. U letteralment kaxkarni il-bib u kienem il-barranin ġvir daw li kont maħħom baqaw hekk. Interessanti. U ġirew għaxina ksaħ dak il-ħin tiksaħ. U ma għallu ma setax li kien xaħat ta' daqqalbi bija għax wara Garigori ġvir memx minn fejt għamel il-ranka. Mis-saħħa? Għax id-daqqali tani ġviri rrit kienem il-ranka. U dar boħra kontijiet Fortizza Finestrelle, għaw fin-nord tal-Italy, għaw bej Franza u l-Italja, Torin. Fej dannato? Dannato? Le, jiġi bej Torin u Franza. U l-bicċa ta' Franza bej il-border, jek kważi fil-border, infatti u jisu l-Great Wall of China. Jaqsam l-Alpi da il-Fortizza. Il-Fortizza mux just Fortizza, isa palma qiegħed il-Victoria Limesa u Malta, jaqsam minn Malta. U dan u jgħidulu Finestrelle għax fi ħafna twieqi fuq naħa minnhom. U naħa minnhom jiġi l-Italja, u naħa minnhom jiġi l-border ma' Franza. U emmek l-istess bib ta' knisja, daqsek, il-bib oħxon. Ta' xiex tal-injam jew ħadi? Tal-injam. Tal-injam, kienu għali ħafna. Gbir, għatnejdlek, u kif jien konti jgħad barra fil-pjazza u il-bib ma kienem ħadd fil-knisja żgur, ġifieri konna kollha qed jinvestigaw f'parti oħra mill-kumpless. U it-Taljan Pippo qed jiffilm jekk għalli guarda. U l-bib nagħlaq tal-knisja sabiex għalaqnieh il-bib tal-knisja li konna tnej. Astja, ġifieri ma kienx, ma setax kien pereżempju għax hawn minnhom bibien ikunu ħoxni, tant kemm ikunu bilanċjati tajjeb li timbuttaħħom subajk. Ma dan antik għandu bżonn dawra għax il-knisja qabdet parti minna wkoll vandalizmu ġifieri. U qed ngħidlek biex ftaħnieh imbuttajnieh il-ġewwa l-bib. Għax pereżempju r-Romani kienu jużaw sistema fejn il-bibien pereżempju ikunu ġili tal-ġebel u tagħmilhom hekk eżempju u jimxu waħedhom fimt ikunu fuq mhux ġebel qed ngħid Madonna ħadid ikunu ta' ħadid tagħmilhom hekk u jaqbdu mixin. Ma ikunu perfetti. Kienu perfett fuq ir-rejlu. X'rid ngħidilkom iżjed? Kellkom xi esperjenzi oħra ta' paranormal apparti Ne, għadna dak tfajnijom daw. Kena wahda fil-bidu u mfatti ħaduwa anka ta' rajt ma rajt ġuwek ta' Selmun. Ma Selmun reġa kena
badna xi ħaġa bil-CCTV ukoll. Dik la kiet għaddejja Xarlo, dik kiet għaddejja għaddet minn f'meħdejkom. Jien baxxejtu u għadda xi warajja. U bakkenna dik ħallejna kamera, xaħna meta nagħmlu investigation ħallu kameras waħedhom. Għax kultant iktar. Long exposure naħsebu. Ikunu waħedhom fil-kamra laqas immor nesqu lejhom, mbagħad nara l-filmati u nara unserta badda jislu xi ħadd għaddej letteralment jaqsam il-kamra hekk. Xi UFO sewek ġieli qbattu? UFO kont għadni żgħir ilu naħseb 25 sena aktar. Kont niżel mill-Iklin, minn niżla tal-Iklin u konna 3 karozzi wara xulxin, ġifieri laqasna fuq xulxin u waqafna 3. Għadda dawla abjad hekk minn fuqna naħseb UFO Dawl imma kif kien il-forma? Dawl, ġas dawl, boċċa dawl hekk. Ballun dawl. Astja orb. Pal orb kbira, ma bajda dawl li rajna li waqafnax. Inti rajt dak il-filmat, Liema. Tal-Explorer. Kont parti minnu propja. Kont parti minnu, Imma dak għandi ftehim li ma joħroġ. Non-disclosure. Għandu jiġi security guard. L-induna. Ħallu juru l-kom security guard u bat dak fideħ. Le, manduxu, just. Ftejim. Le, u raħu kol, ġifiri. Kontra qalbi ta' x'nixtieq ġifiri, xaħġa esperienza. Jgħidu l-iktar wieħed konkret. Għax kien lab bin-nies ġew ġifiri xej, kamera u ħedha. Li ġara. Tista' tiddiskrivih jew Ġast l-infetħet tiqa waħda, semmek nista' ngħidlek. Semmek. Ma nistax ngħidlek iktar, ġraw affarijiet iktar, ma. Ija. Ma nistax ngħid iktar. Fin-najt tu kienu qed jinvestigaw il-paranormal. Ma nafx jekk tafx. Hemmhekk. Kienu le, mhux hemmhekk Malta, kienu qed jinvestigaw UFOs u l-paranormal. Ġifieri kienu ilhom jinvestigaw ħtam, ma fin-najt tu waqfu jinvestigaw insomma. Le, dik hija. Interessanti. Ġieli kalkom xi naf tmorru jkollkom xi disfatta ġo xi post. Jgħidulkom li jkun tajjeb. Darba fil-bidu konna jiena Eltin u 2 oħra. U kont morġa d-dar, mhux dar propja ħanut kien. Għax qalet isibla affarijiet ma kienet setup biex jippruvani. Astja? Mandu ngħid mill-ewwel. Kenna ta' ġifieri hekk li jippruvaw. Jippruvaw jagħmlu lek setup, binnaf jaħbu lek recorder jagħmel sejjes. Għal xiex men. Biex jaraw biex jgħaduk bil-żmien. Biex jgħidu wara dak. Servik lezzjoni wkoll inti. Servini jiena xejn nidħol ġa post, l-ewwel niċċekkja. Jien taf kemm jibbatu l-imbarazz men kuljum. Anka lilna. Jibbatu li affarijiet tajbin ta' ma taf kemm jibbatu l-imbarazz men. Nibda ngħidx l-ostja men. Qed ngħidlek darba fil-bidu. Morna ġa dar ġa flet ta' Sliema. Dakin l-akċeri, ġifieri ma dejlek. Il-mara tiegħu kienet qed tiġġennen. Paranoja minn kollox bedajtija, bdiet tara l-affarijiet. U għalinna smaħalna tiġu, namlu lejlem. Għatlu, it-tfinna kollox, għatlu marriċċej, dawl. Għatlu ħallinna station biex nużaw il-CCTV u għal xej kien il-CCTV
U kull ma kellu mixawl fil-kċina l-alloċ tal-forn u tal-microwave bitlax ma titax. U bil-kejtu meters induru xej, meta ngħidlek xej. Kif wasalt fil-kċina? Il-kejtu meter ma rix jintafa. Għattilhom għaw xi ħaġa ħażina fil-forn jew fil-microwave. Ossa. Laj, għatlu l-liħor, għatlu jena għallu l-forn għalli post. Għatlu għana għallu b'dak u jirringrazzjani. Lajna l-microwave untafa l-kejtu meter. Lada fil-ħodu ġew u għatlu dak il-ħares li kellek għaw. Għasti kienet jgħamil xie affarijiet imma? Għatlu għara kif tmur. Għaxa l-ewel ħaqatara il-microwave, il-built-in fuq il-mejda. Imma kienet jgħamillom xie xsajjes? Kellu fault u beda jitfa ħafna magnetic field u hi kienet sensittiva. Għala tiġi paranoja u hallucination minn kollox kella. Waqaf dak, kif dalet, jisu manda xie. Għastja? U għadu jirringrazzjani sal-lum. Għaxa l-ewel kif ra il-microwave fuq il-mejda ġifiri kien ħajqbat iġġara bħal-spieċ. Tlu dak. Tlu għara kif tmur minn ardak, tlu kellimni. Il-kejtometer anke mal-mobile sostja jaqbat. Kollox imma nitfuqom il-mobile. Kollox, ma jkram xejn ġifiri, ma jkram enerġija ta' xejn. Mobiles mitfijin, kollox, ma jkramx kurrent imkien ġifiri. Għalek nħobbu nitfuq id-dawl. Għax ektamlu lej bozza ġili xelu koll. Famma jkram enerġija ta' xejn, jimmarka dak. Għana provajna n-rekordjaw Mirko. Baċċa ħagġa Mirko. Xej? Xej. Li fi box kem taħseb li tajba? Mim 1 sa 10? Tik 6. 6? Jivini mux xiju. Man tikx 100%. Għax jisu ktar jetti ċanel jgħamil fuq radio. Alright, ija, ma unbadġi li kienem klim li fuq radio ma tismaħom. Ma tismaħomx. Ma dak għandu xi ħaġa biex jiffiltra il-white noise. Dak jiffiltra il-white noise, imma mbagħad ġili jirrisponduk bih. Mbagħad tibda tgħid imma jista' jkun mela li hekk. Għax jew pereżempju issaqsek ilma inti, pereżempju kemm idhom magħna u ġew. U x'in ikun qed jisserċja, tinqabad dik il-kilma jirrispondik. Pereżempju din 4, din 3 pereżempju. Jew jibatek. Jew jibatek ġifieri. Jista' jibatek ukoll. Klim ħażin ġifieri fuq ir-radio qatt ma smajtu jien. Qatt saqsejtuhom x'għamilna ħal-oħra. La, ma nipprovax. Ma tipprovax, aħjar xejn. Għax jiena nemmen f'dik it-teorija li mhux kollha jafu li qegħdin on the other side. Ma jkunux jafu dak huma li hemm aħna bħannek. Kif? Jekk inti pereżempju daqgħet biex jikkomunika miegħek, ħanna lagħba tal-iblaħ. Jekk da biex jikkomunika miegħek, da jaf li qed mejjed biex juża l-TV box? Le, għax hu qed jarana. Qed jarana daqs ibħal nitkellmu jew inti, fimtni? Ma jafx ju mejjed. Jiena nidħol f'dik it-teorija fejn forsi hu il-ħaj u jiena l-mejjed. Jien il-mejjed. Forsi viċi versa. Bħal dak hawn di other, so qed inti. Ġifieri jiena b'dik it-teorija nemmen li jista' jkun li huma ma jafux li huma mejtin. Ma xina għasta. Issa jaf żbaljat ta' ġifieri imma. Jiena l-ewwel ħaġa li nsaqsih ngħidu x'inhu jiġri hemm wara kieku. La inti titkellmu. Qatt ma provajna, qatt ma pereżempju ġili nagħmlu xi waħda public. U jiġu ħafna nies ġodda għal kull żita. U jibdew saqsu kemm ilek mejjed. Le, ma qatt ma tittaj dik il-kelma. Nibża minna jien dik il-kelma. Le, qatt ma tittaj dik il-kelma. Inti tkellmu bħal ma nitkellmu jien hekk miegħek hekk. Ma nafx xejn qastran biex jienu pereżempju taf kemm hemm serji ta' domandi xinsaqsi. U jirrisponduk. Libsin il-ħwejjeġ jew le. ċertu kliem magħhom tittoqgħod naqra lura. Għax ħafna pereżempju ma jemnux li ħiesa xi għalfejn li ħares għandu bżonn il-ħwejjeġ, fil-verità m'għandux bżonn. M'għandu bżonn il-ħwejjeġ. Imma huma xorta. Il-lingwa. Il-lingwa kif? Il-lingwa. Taffetwa. Ma taffetwax. Jikont Holland u għetnejlek morna il-Belgium u l-Belgium bat TVP bil-Malti.
Bil-Malti għanna. Minn fuq il-Ghost Box. Ejd li kif jista' jkun il-Ghost Box jaqbad lek il-radju ta' Malta. Jien għandi storja. Ġifieri. Għandi storja fej xaħab beda jisma' ħna ma bidix jifhimhom. Mbagħad meta bdejt nitkellem ma' xi ħadd għalli il-Malti tal-lum huwa differenti minn Malti ta' 100 sena ilu. Eżatt. Jista' li jixbaħ lej l-arbi. Ejwa, Ta' 100 sena ilu. Interessanti. Qed ngħidlek Holland ġifieri bat TVP Bil-Malti. bil-Malti. Forsi kienu xi Malti hemm. Ma tistax tgħid dak Kollox jista' jkun radio waves li baqgħu sejrin. Naħseb ir-radio waves m'għandhomx limitu ta' fejn jaslu jien. u inti ma tkunx taf ma titkellem jiġifieri, ma tistax dak jgħidlek jenek. Ja palmetti xallu l-ewwel jista' jkun forsi mhux ħares. Forsi mhux spirtu. Jista' jkun alieni. Min jaf x'inhu. Jien dik miegħek naqbel miegħek ukoll ta' ġifieri fuq dawn l-affarijiet. Li kollox taħt kaffa waħda. Paranormal x'kaffa waħda. M'hemmx ghosts u aliens fuq waħda, xorta paranormal. Imma mbagħad inti dak is-suġġett iktar inti sfiħ u jiena nkun inti f'xi ħaġa oħra. La jiena qabel ma kont nisseparhom. Imma nemmen fihom, jien nemmen li mhux waħedna fl-univers. Jien ma kontx naqgħodhom flimkien, ma kontx ngħid pereżempju il-UFOs u l-paranormal huma l-istess konnessi intertwined together, imma illum il-ġurnata nibda tisma' l-esperti, sew l-esperti jgħidu isma' hemm xi ħaġa konnessa mal-UFOs. Parti minnhom hija ħsejjes u dwar. Imma rari jisemmu jinnaf apparitions. Apparitions ikunu rari ħafna. Ħafna. L-Amerika totalment differenti minna, mill-Ewropej. Dawk business. Semmi li lukanda waħda fl-Amerika li m'għandix haunted room. Mara, u eżorċizmi u għek ġirit għajtu maħħa ma ġirit film-jajtu. Le, għatma film-jajtu. Ma darba attendejt eżorċizmu mistax ngħid il-lokalità għax imma ma kontx miegħu, jiġifieri kont ġa kamra oħra. Bdejt nisimgħu. U bdejtna nisimgħu x'inhu jiġri jiġifieri. Taħseb inti li vera? Ma nistax ngħid. Ma kif kienet ir-reazzjoni tiegħek dak? Dak il-ħin bla ma trid tibża. Għax jiena pereżempju jiena kont qiegħed fej xi ħadd bida jagħmel seans għallet ġbitni xi ħaġat maġġof bullshit. Sabiħa, ġifieri il-klim li tisma' u l-affarijiet li jiġru ġifieri. Jiġru l-affarijiet b'lu ma sens. Ngħidlek il-bib beda sejjerek. Jivvibra ġifieri. Mhux ġast jivvibra, jisu pressjoni kbira fuq u qed jitgħawweġ il-bib. Astja. Ġifieri inti kont qed tara dal-bib qed jitgħawweġ. Qed naraw dal-bib jekk jiċċaqlaq. Wara qegħdin fil-kamra ta' wara, l-oħra. Jien xbajt nipprova nistieden eżorċistu l-eżorċista hawnhekk, imma ma jiġux minn. Ma jiġux. Aħna jien ġifieri meta kien hemm xi dar kif qed ngħidu li ma tkunx ta' idi. Li jew naħseb li mhix ta' idi, wieħed hemm li nibatom għandu. U jgħinu. U open-minded ġifieri. Qatt ma keċċihom jgħidulhom pereżempju x'dikbatkom tagħmlu hawn. U hija żgħira ġifieri għadu dan ġifieri. Eżorċista żgħir. Mhux bħal oħrajn. Imma ngħidlek pereżempju kien hemm Orlando wieħed mill-aħjar nies li naf. Komunikajt miegħu mbagħad lu milux ħafna, ma l-istess ma jiġux minn. Forsi għax ma jistgħux jiġu. Mhux għax ma jkunux iridu għax iżommhom milli jiġu. Jista' jkunu. Fl-oskur kontu intervistajtu ħantu? Ija. Mhux. Le, fuq Xarabank. Fuq Xarabank intervistajtu? Fuq Xarabank. Kont mistieden miegħu fil-panel. Imma veru open-minded u hekk, ġifieri. Għal-futur x'għandkom x'għal? Għal-futur
Bħalissa qed nagħmlu nipprovaw insibu lokalitajiet li nistgħu mmorru għax qed jixrinkjaw il-postijiet fejn nistgħu mmorru. U għandna f'moħħna nagħmlu 4 investigations public għax inna xi 3 snin bej COVID bej dak waqafna mill-public. Konna qed nagħmluhom privati, jiena u Jason u jkollna xi ħbieb magħna u konna waqafna mill-public. U inti Jace, x'hemm mal-futur? Bħalma qal Azat Xarla u. Aħna tista' tgħid fejn tara lili. Tara Jason. Ġifieri jisnaħwa. Qatt mortu hemmhekk fejn x'ismu? Fejn 3 għolijiet investigaw? Għawdex għamilt investigazzjoni bl-ħsib waħdi jien. Kont. Meta mort ġadik ta' fuq ir-riħ ta' xajra. Għax hemmhekk hemm storja fejn 3 għolijiet. Ta' dwal, ma nafx jekk tafix. Tal-lema. 3 għolijiet ta' meta mbagħad bdew jitolbu hemmhekk kienu der id-dwal għamlu xi 3 tim ta' dlam u Ma tal-fornu? Le, hemmhekk fuq l-għolja tas-Salvatur. Fuq tal-fejn hemm Kristu għaw. Aha, hemmhekk kan sar xi ħaġa, jiġifieri. Kienu raw id-dwal. Ma kienx joffaw jew hekk imma. Jiena li joffaw, imma mbagħad għamlu żmien imorru jitolbu kien der xi dar boħra ma baqax jidher iżjed imbagħad. Ħara. U jista' jkun li dawk it-3 tim ta' dlam kien żbroffaletna u l-isħab tal-etna Jista' jkun ukoll. Għax m'hemmx ħafna bot. Bħal leġenda ta' Razzetta x-xitan. Dak jgħidu l-imbena fi 3 ijiem. U ħadd ma għadġo fih dak. Għat mortu dem pix-xitan? Xitan, zejtun. Le, ġilli smajt bihi u ma Għat ma smajta. Interessanti hemm ukoll, hemmhekk badna jofu. Minn hemmhekk stess jiġifieri? Ejja. Billej. Interessanti. Ġilli smajt bihi il-post imma. Hemmhekk dak it-3 għoliet vera interessanti, hemm. Ejwa, xie. Jekk toqgħod tarahom kif huma wkoll piramidi. Aha. U għed minnom fejem Kristu dak jgħidu vulkan. Min jaf. Ma naħsibx li għad sar studio intensiv Mirko, sar iwa vulkan kien? Le? Le, jgħidu bis leġenda. Ġas leġenda. Astja. Mela laħwa, nirringrazzjakom, issa ħanuru xi firmati. Namlu l-ekstedina, l-ewwel waħda dak li ħanejdulkom. Mbagħad affaritakom. Niġu żgur. Jekk kunu tistgħu ejja. Niġu żgur. Nieħdu pjaċir. Nee. Sorry, I have to turn this thing up. Sorry for the onderbreking. Sorry for the interruption. Maybe Philip, who's standing on the left side of me, wants to say something to you. Maybe you want to talk to him. Hi, my name is Philip. What is your name? I'm walking around